Il-Kummissjoni Ewropea approvat bazz ta' kundizzjonijiet l-għajnuna li qiegħda tagħti Malta fl-iskema tat-taxxa fuq it-tunnellaġġ għal 10 snin li ġejjin. L-iskema tipprovdi kundizzjonijiet ugwali bejn kumpaniji ta' tbaħħir f'Malta u oħrajn fl-Ewropa waqt li tkompli tħeġġeġ ir-reġistrazzjoni tal-bastimenti. Ministru għat-Trasport Ian Borg qal li din id-deċiżjoni tal-Kummissjoni Ewropea se tgħin biex ikompli jissaħħaħ ir-Reġistru Malti. Wara din id-deċiżjoni, ir-Reġistru Merkantili ta' Malta għandu ċertezza legali u qed iżid fil-kompetittività tiegħu. Malta diġà għandha l-ikbar reġistru tal-bastimenti merkantili fl-Unjoni Ewropea, ħdimna ħafna matul l-aħħar 4 snin sabiex dan insaħħuh u ikun anke ta' kwalità u din id-deċiżjoni tal-Kummissjoni Ewropea issa tiftħilna l-bibien għal opportunitajiet akbar sabiex nattiraw aktar investiment lejn pajjiżna. Malta kienet ilha minn Ottubru ta' 6 snin ilu tiddiskuti mal-Kummissjoni din l-iskema u miżuri oħra ta' taxxa oħra. Sena wara il-Kummissjoni qalet li kienet se tibda proċeduri kontra pajjiżna dwar għajnuna possibilment illegali li bdiet tingħata lil kumpaniji ta' tbaħħir. Il-Ministru Borg qal li l-Gvern wired din il-problema fl-2013, iżda baqa' iffukat u kommess li jiżgura ftehim ġust fl-interess kollha li operaw taħt il-bandiera Maltija. Il-Kummissjoni Ewropea ilha għal dawn l-aħħar 5 snin tistaqsi u tindaga mal-Gvern Malti wara li bdiet proċeduri fil-konfront ta' Malta fl-2011 u l-2012. Illum il-Kummissjoni Ewropea iddeċidiet favur Malta. Iddeċidiet favur Malta, ovvjament irridu nagħmlu t-tibdiliet meħtieġa sabiex nirriflettu anke id-deċiżjoni. Dr. Borg qal li l-iskema Maltija nġib magħha bosta benefiċċji legali u ekonomiċi. Tkellem dwar ix-xogħol qiebes u n-negozjati li saru fl-aħħar snin u qal li dawn taw garantija għas-suċċess tal-industrija marittima f'Malta għall-futur. Huwa esprima bi pjaċir li Malta illum għandha waħda mill-ewwel skemi tat-taxxa fuq it-tunnellaġġ li ġew approvati mill-Kummissjoni. Dr. Borg tkellem dwar iċ-ċertezza legali li issa qiegħda tingħata lill-operaturi tal-industrija f'pajjiżna, fatt li huwa wkoll relevanti biex jiġbed aktar investituri f'dan is-settur. Il-Ministru esprima s-soddisfazzjon u l-kburija tiegħu bis-settur marittimu u qal li din il-kisba storika tawgura tajjeb għal aktar investiment u impjeg f'dan is-settur.